Il rizorsi jew aħjar innu qasta finanzi għad-dispożizzjoni ta' persuni b'disabilità u dawk li jieħdu ħsiebhom jibqgħu l-akbar xkiel għall-introduzzjoni ta' miżuri innovattivi f'dan is-settur. Dan intqal mill-kellima tal-Oppożizzjoni responsabbli mill-persuni b'disabilità Marija Degwara waqt konferenza li saret ġewwa l-Università ta' Malta blisem Protect and Let Go. Din il-konferenza li ġiet organizzata mill-Kummissjoni għad-Drittijiet ta' Persuni b'Diżabilità flimkien mal-Fakultà tat-Tisħiħ tas-Soċjetà kellha lan li jitqajjem għarfien dwar il-konsegwenzi negattivi li tista' ġġib magħha l-protezzjoni żejda tal-ġenituri fuq tfal jew nies b'diżabilità. Tkellimna mal-Etturi mid-Dipartiment tal-Istudji dwar id-Diżabilità Enmeri Callus li flimkien ma' Isabel Bonello wet qed riċerka dwar l-importanza li tingħata libertà lil persuni b'diżabilità sabiex huma wkoll ikunu jistgħu jiżviluppaw b'karattru uniku. Is-suġġett ta' overprotection għaż li tu iżabel għax hija realtà għal ħafna persuni b'diżabilità. Jiġifieri ħafna ġenituri kollhom raġunijiet validi ħafna għalfejn iħossu l-bżonn li jipproteġu l-itfal tagħhom. Marija Degwara fid-diskors tagħha saħqet dwar l-importanza li tingħata għajnuna lil nies b'diżabilità sabiex ikunu jistgħu jgħixu ħajja aktar indipendenti. Kemm nies b'diżabilità u kemm ġenituri ta' tfal b'diżabilità esprimew il-problemi kollha li jgħaddu minnhom u wrew ix-xewqat tagħhom kif jixtiequ ċertu servizzi oħra biex ikunu jistgħu jgħinu lulidhom iżjed fil-diżabilità tagħhom mingħajr ma jkollhom huma jagħmlu dik li xi kultant insejħula overprotection li fil-fatt ma tkunx overprotection stess imma għal xi ma jsibux għajnuniet minn postijiet oħrajn. Hija kkummentat ukoll fuq l-ammont ta' ħaddiema barranin li jaħdmu f'dan is-settur saħqet li jeħtieġ li niżguraw li dawn ikunu ta' standards kif imdorrijin jipprovdu professjonisti Maltin u li jkunu kapaċi jikkomunikaw mal-pazjenti b'lingwa li l-pazjent lokali jifhem. Il-konferenza kienet indirizzata wkoll minn persuni b'diżabilità u ġenituri li referew id-diffikultajiet u l-isfidi li jiltaqgħu magħhom ta' kuljum, speċjalment sabiex jaċċertaw il-libertà u l-indipendenza ta' dawn il-persuni.